ħallejtu għall-sema jew kif inhi aktar magħrufa tuxxendi dal-estelle hija melodija tal-miliet mill-aktar magħrufa. Il-klim u l-melodija tagħha inkitbu mill-qassis filosfu moralista Napletan San Alfons Maria de Liguori. Dan il-qaddis waqqaf l-ordni tar-redentoristi. Kien fl-1732, meta waqt li kien fil-Kunvent tal-Konsolazzjoni f'Deliceto, fil-Provinċja ta' Foggia fl-Italja t'isfel, kiteb dan l-innu magħruf bl-ewwel klim tiegħu li jgħid tuxxendi dall-estelle ħallejtu għall-sema. L-isem oriġinali tal-innu kien iġib l-isem innu żgħir lil-Ġesu Bambin u kien miktub bid-djalett Napletan. Tradizzjonalment kienet tindaq biż-żampanja, iż-żaq jew bekpa Italjana. L-innu indaq għall-ewwel darba sena wara l-inkiteb, jiġifieri fl-1733. Hekk kif beda jindaq, malajr kiseb popolarità kbira, tant li llum huwa kantat b'diversi lingwi madwar id-dinja kollha. Il-klim tal-innu u wieħed sempliċi imma b'messaġġ mill-aktar qawwi li juri kemm dan il-qaddis fehem sewwa l-misteru tal-inkarnazzjoni, jiġifieri li Alla sar bniedem għall-imħabba tagħna.